Ġrieden mħieċu nemus. Dan kollu fi triq patri San Martin fil-Kalkara, eżat madwar binja mibnija mill-autorità ta' d-djar. Min l-residenti firmaw kontrat ma' gvern meta għandu residenzi ta' xom, snin wara din triq għada ma' s Meta ta' me l-xita jjer u l garaxijiet u f'din triq lanqas biss sem dawla. Għandha sir verament sir triq għawnek. Għandha verament sir tri għax tal-biza ġili il-bikki hi għawnek ta' bitri. Bidduk taraw, noqot kull darba noqaddut, t tnaddaf kem tnaddaf għal-xej parapeddem imġiddem. Liktar li dajjaqni l-ħmieċ, u għandu t-fa u iktar, l-assista ta' dinara pusċer, inkonvenjent u l-nassa u tajt. Bot me residenti san ħadu l biex jikbu u ma l-transport Malta. Ta' għalli transport Malta obbligata ħlif li tagħmel l-asfalt ta' Jela li se post sar minn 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 bena skontu wada. għada. Sta ma nafx, imma u għven bniħ. Allora muxi għven rrit jamlu. F'konferenza tal aħbarijiet -ah is tal-Kalkara Michael Cohen għall minn l-pressjoni mill kunsil fuq Transport Malta li għar responsabli għal dini nitri baqa ma Jekk Transport Malta debqa ma tuħuġ il kunsill lokal tal-Kalkara jżomm responsabli l-autorita għal dak kollu li jistajn għala il kellima u l-lini laburista l-gvern lokali Stefan Bontempo għalli għara pressjoni mill-Partit laburista il-ministru Austin Gatt għalli sejn għal dini triq. Għad konferenza tal-ahbarit li saret minn konsillira laburista fil-konsill lokali tal-mosta għamlu għacħara l-umma mu mish kompliċi ma deċizjoni l ħal mosti fi triq id-dawra il-mosta. Id-disappuntano għawijiet il-li id vot mill konsill kolla qablu il-Konsil il-li għas li il-fondi available it-triq għandassi. Issa l-fondi huma ma available dak il-vot demokratiku għandu jiġi rispettat. Il-residenti huma ma irrabjati kienu mweda li la darba l-Konsil jenata l-fondi kellu jisir xol ta' kissi fitri id dawr Iżda issa ba' għetmanatacċa attenzjoni għaj xol ta' peċink li sarf ġem ta' bankina u li dġan għala. Din imbatu kemm laburisti, aburzi u kemm nazjonalisti xi triqila ma tingħata tal hawnhekk ma tsir. Fuq dawn l-aħħar mhux 35 ma aktar minn 35. Għandi żewġ kelmit biss biex niddeskrivi l għada Vendigazzjoni u waru kaza. Ma sa x'kun il-qgħu sejr id qegħdin imbatu ħafna aħna u ħadd mu jagħtu li ħana aħna qegħdin imbatu fejn hawnhekk is-sitwazzjoni. Kont fa emmek preżenti meta il kunsil ħal vot sewwa l-Laburisti u sewwa n-nazzjonalisti, issa għax il-flus xorta jiena naffiċċert li jekk kunem hemm gvern laburista din il-problema tiġi solvuta. Stefan Bontempo għal residenti ta' din iż-żona tiġu diskriminati. Min il-problema fitri id-dawri il-mosta il-azmin li ġit identifikata u min li jem bil-fondi il konsul lokali tal-mosta tijati preferenza l toru oħra.